L-iGaming huwa settur li żviluppa ħafna fl-aħħar snin, settur li ħoloq Gvern Nazzjonalist 20 sen ilu u li għadna ngawduh sal-lum b'numru kbir ta' kumpaniji li ħolqu opportunitajiet ta' impjieg għal bosta ċittadini Maltin u Għawċin. Waqt konferenza li kienet organizzata 3 filgħodu mill-Kamra tal-Kummerċ, il-President taċ-Chamber Marisa Xwiereb tkellmet dwar l-importanza li għandha din l-industrija f'pajjiżna. U hekk kif l-industrija tal-iGaming qed tiċċelebra l-20 sena tagħha, Marisa Xwiereb spjegat kif tul dawn l-aħħar snin kibret u qatt ma ħarset lura filwaqt li bħalissa qed tħaddem mal-10,000 impjegat. Minkejja kollox din l-industrija kellha wkoll l-isfidi tagħha. Marisa Xwiereb semmiet li minkejja li din l-industrija hija assoċjata ma' pagi tajbin, l-operaturi mal-ewwel tkellmu mal-awtoritajiet dwar li l-prezzijiet ta' kirjiet għoljin li minħabba fihom mhux jattiraw nies barranin li jiġu jaħdmu f'pajjiżna. Dan filwaqt li semma kif l-industrija dejjem għenet anke lis-settur tal-ospitalità, speċjalment lejn in-naħat ta' Taslima u San Ġiljan. Marisa Xwiereb temmet id-diskors tagħha billi enfasizzat fuq il-fatt kemm għandna nibżgħu għal din l-industrija għaliex tiġġenera aktar minn 12% tal-prodott gross domestiku.